Isek kellek ġugarelli tliftu u issa rġajt sibtu. Hekk iddeskriva r-ritorn ta' Cristiano Ronaldo ma' Manchester United il-partitarju Kevin Tabone li tkellimna miegħu l-għada li sar magħruf li l-plejer Portugiż se jibda jerġa' jilgħab f'Old Trafford. Ir-Red Devils se jħallsu 15 miljun euro flimkien ma' 8 miljun oħra f'bonuses. Ronaldo mistenni jiffirma kuntratt ta' sentejn. Il-kaxxir tal-klabb tal-partitarji ta' Manchester United f'Malta spjega li kulħadd jinsab ħerqan biex jerġa' jara lil Ronaldo li jibes il-flok ta' Red Devils. Jkollok Ronaldo fit-tim huwa diġà jagħti impetus kemm lit-tim, kemm lill-klabb, kemm lis-supporters li jgħin biex ovvjament dak l-aspettattivi li kellhom jolew iktar milli kienu qabel. F'6 snin, bil-flok tal-United, Ronaldo rebaħ 3 titli tal-Premier League, il-Champions League, 2 League Cups u FA Cup. Huwa rebaħ ukoll il-FIFA World Cup u l-Community Shield taħt Sir Alex Ferguson. Fl-ewwel avventura tiegħu ma' Manchester United, Ronaldo skurja 118 gol f'292 logħba. Mal-aħbar li l-karriera ta' Ronaldo mat-tim Taljan Juventus intemmet, il-plejer Portugiż li rebaħ aktar minn 30 trofew ewlieni tul il-karriera tiegħu qal li l-partitarji ta' Juventus dejjem irrispettaw u reċiproka dan ir-rispett billi ssir tal-jom f'kull logħba. Qabel telaq, Ronaldo għamel madwar sija u nofs isellem lill-plejers Juventini qabel ma beda l-vjaġġ privat tiegħu lejn Lisbona. Kevin Tabone spjega li Ronaldo ta' bejn l-2003 u l-2009 huwa differenti minn Ronaldo tal-lum. Emozzjonijiet diversi, kif qedlek in-nostalġija qed tilgħab parti kbira, nipprova nżomm daqsxejn ta' kontroll li nifhem li ovvjament il-United ta' dak iż-żmien kellu wkoll team differenti bi players differenti wkoll. Hemm players żgħar illum li żgur ħajjgħinu biex Ronaldo jgħinhom ukoll huma jaspiraw għal dak il-livell li Ronaldo rnexxielu jilħaq.